Ftit wara nofs il-lejl sbieħ il-ġimgħa filgħodu iddaħħlu Malta 64 immigrant li kienu ilhom għal xi ġranet maqbudin f'nofs il-Baħar Mediterran. L-immigranti tniżlu fl-isla fejn intramat ukoll tinda biex saru l-visti mediċi qabel l-immigranti ittieħdu f'detenzjoni. L-aħbar tal-wasla ta' dawn l-immigranti kienet ikkonfermata mill-Gvern ftit ta' sigħat wara li Net News żvela li kienu se jiddaħħlu numru ta' immigranti f'pajjiżna. Dan wara deċiżjoni li ttieħdet mill-Kabinett li din il-ġimgħa tlaqqa b'urġenza mill-Prim Ministru Robert Abela. Żvelajna wkoll permezz ta' ritratt esklusiv il-post eżatt fejn seħħet l-operazzjoni tal-AFM. Fis-qarrija twila, il-Gvern ikkonferma wkoll li dawn l-immigranti qed jinżammu f'detenzjoni, iżda qal illi minħabba li ninsabu fi stat emerġenza s-saħħa pubblika mhux possibbli naċċettaw immigranti. Fl-istess waqt li fuq artna kienet jidniżżel dan il-grupp. L-isqarrija komplet tajt li jekk jiġu aċċettati immigranti dan jista' jaffettwa l-imxija tal-coronavirus f'Malta. Minkejja il-Gvern Malti saħaq li mhux f'pożizzjoni li joffri post sigur għall-immigranti, il-Prim Ministru Robert Abela xorta aċċetta lil dan il-grupp ta' 64. Fl-ewwel xarejn tas-sena kienu ġa ddaħlu Malta aktar minn 1100 immigrant u matul Marzu biss daħlu 146 immigrant ieħor. Sorsi li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet qed jindikaw li l-affarijiet fuq il-baħar eskalaw f'dawn il-jiem kif issa l-awtoritajiet Libjani qed jgħidu li ma jistgħux joħorġu għall-immigranti minħabba nuqqas ta' riżorsi filwaqt li l-Italja qed tibqa' iżżomm il-postijiet magħluqin.